Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien il-Fariżej u xi wħud mill-kittieba li ġew minn Ġerusalemm inġabru ħdejn Ġesu u raw li xi wħud mid-dixxipli tiegħu kienu qegħdin jieklu b'idejhom mhumiex indaf, jiġifieri mhumiex maħsulin. Għax il-Fariżej u l-Lut kollha biex iħarsu t-tradizzjoni ta' missirijiethom ma jmissux ikel qabel ma jkunu ħasslu jdejhom sewwa. Hekk ukoll wara li jerġgħu lura mis-suq ma jiklux jekk ma jinħasslux. U għandhom bosta drawwiet oħra li baqgħu marbutin magħhom minn żmien għal ieħor bħalma huma l-ħasil tat-tazzi u tal-boqari u tal-ktieli tal-bronż. Mela l-Fariżej u l-kittieba staqsew, dan l-għala d-dixxipli tiegħek ma jġibux ruħhom skont it-tradizzjoni ta' missirijiethom imma jieklu b'idejhom mhumiex indaf. Iżda huwa ġibhom. Sewwa ħabbar Iżajja fuqkom ja nies ta' wiġb ieħor bħalma hu miktub. Dan il-poplu biex xuftejn biss jagħtini ġieħ, imma qalbhom hija l-bogħod minni. Firħa l-qima li jagħtuni jalmu dottrina li mhijiex għajr preċetti tal-bnedmin. Hekk intom twarbu l-kmandamenti tal-Alla biex tħaddnu t-tradizzjoni tal-bnedmin. Raġa sejjaħ in-nies lejhu qalilhom, isimgħuni intom ukoll u ifhmuni. Ma hemm xejn minn barra li meta jidħol fil-bniedem itebbaw, imma dak li joħroġ minn ġol bniedem dak hu li jtabba lill-bniedem. Għax hu minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem li joħorġu l-ħsibiet ħżiena, żina, serq, qtil, adulterju, reba, ħażen, erq, libertinaġġ, ejra, malafama, supervja u bluwa. Dal-ħażen kollu minn ġewwa joħroġ u jtabba lill-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Lilek Kristu. Dan iż-żmien ta' pandemija illi għexna u għadna qed ngħixu. Kemm il-darba fakkarna lil xulxin kemm hemm bżonn li nsegwu l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa fosthom il-ħasil tal-idej, is-sanitizer, etc. Imma wkoll da żmien fakkarna illi hemm xi miżuri li tajjeb illi anki meta ma jkunx hawn il-pandemija aħna nsegwuhom. Waħda minnhom hija il-ħasil tal-idej u l-ħasil tal-idej qabel l-ikel. Hekk aħna mdorrijin nagħmlu u hekk għandna nagħmlu ħaġa tajba u hekk ukoll li l-ġenituri jgħallmu lit-tfal tagħhom minn żgħar u hija ħaġa tajba. Għalhekk forsi tiġina l-mistoqsija għaliex Ġesu għamel plejtu sħiħ hawnhekk meta qalulu illi id-dixxipli tiegħu ma kinux qegħdin jaslu jdejhom qabel jieklu. Ġesu hawnhekk u anki f'partijiet oħra tal-Evanġelju juri ċar illi huwa mhux kontra dawk id-drawwiet li huma tajbin, anzi irid li aħna insegwu dawk il-miżuri li huma importanti għal ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja tagħna. U stess kien isegwi diversi drawwiet u tradizzjonijiet u jaf li dawn huma meħtieġa għall-ordni fis-soċjetà. Ma x'kienet l-oġġezzjoni ta' Ġesu? Insibuha ċara fil-kelma li qalu meta qalilhom lin-nies, speċjalment mbagħad lill-Fariżej, intom twarbu il-kmandamenti ta' Alla biex tħaddnu it-tradizzjonijiet tal-bnedmin. Id-diffikultà kbira kienet hawn
mhux li dawn kellhom tradizzjonijiet differenti li segwuhom, imma li kienu żvujtaw huma mal-min ta' reliġjon, żvujtaw il-prattika ta' reliġjon minn dak li hu l-iktar importanti u essenzjali u rabtu din il-prattika ma' ħafna tradizzjonijiet u drawiet. U għalhekk kienu jsegwu ħafna affarijiet li qed jgħidilhom Ġesu imma qed titilfu l-essenzjal, qed twarbu l-kmandamenti ta' Alla. Imbagħad tintrabtu ma' tradizzjonijiet ta' żmien li jinbidlu. U fuq dan Ġesu kellu kritika qawwija lill-Fariżej. U magħha mbagħad iżid ħaġa importanti meta jgħid u jgħidha dan lin-nies kollha mhux dak li jidħol ġewwa li jtebba lill-bniedem, dak li joħroġ minn ġewwa minn ġol qalb illi jtebba lill-bniedem. Hawnhekk isemmi diversi affarijiet Ġesu. Is-sibieħ żina, ser, qtil, adulterju, reba, ħażen, libertinaġġ, ejra, malafama, supervja, bluwa, għamel lista sħiħa. Qed jgħid Ġesu dan jiġi minn qalb imħassra, minn ġewwa illi jħorġu dawn, mhux xi ħaġa minn barra illi tkun qed toħodha fuqek, imma minn ġewwa li joħroġ dan kollu. U dan kollu li jmur kontra il-kmandamenti u l-kelma ta' Alla. U għalhekk lilna llum jagħtina dawn iż-żewġ messaġġi importanti. L-ewwel nett illi aħna naħdmu biex qalbna tkun qalb marbuta miegħu mimlija bl-imħabba tiegħu li minna ma toħroġ dan li isemmi Ġesu hawnhekk tal-ħażen. Aħna nafu li iktar ma qalb tkun imħassra aktar jiġi vvintat il-ħażen. Imma nafu wkoll li minn qalb maquda miegħu qalb mimlija mħabba joħroġ ħafna tajjeb. U għalhekk li nitolbu l-mulej huwa biex aħna jkollna qalb maquda miegħu qalb tixbaħ lil tiegħu biex minna joħroġ it-tajjeb. Dan li semma Ġesu narawh fil-fatt fl-esperjenza tagħna fil-ħajja. Biżżejjed issemmi kultant dak li taqra, kummenti li taqra online, insulti li taqra online kultant, li meta tarhom tgħid dawn huma frott ta' qalb imħassra. Min jinsulta l-iktar li qed jgħid huwa fuq innifsu, qed jgħid jiena qalbi imħassra, għalhekk il-ħadd ieħor jiena insawtu bil-kliem tiegħi. Ma Ġesu jgħid ukoll xi ħaġa importanti għalina, speċjalment għalina li nemmnu, biex aħna ma niżvujtawx il-prattika tal-fidi tagħna minn dak li hu l-iktar importanti u norbtuha ma' affarijiet ta' drawiet reliġjużi. Id-drawiet reliġjużi ma' sbieħ basta jirriflettu ħajja fejn aħna qed nimxu skont il-kmandamenti ta' Alla. Għax inkella jkun hemm veru kontradizzjoni. U naraw anki minn dan li qal Ġesu stess hawnhekk. Pereżempju, jekk xi ħadd ikun iħobb idur mal-istatwa tal-Madonna, pereżempju, iżenjina, jixelilha, imma mbagħad fil-ħajja ordinarja ikasbara bid-da li semma Ġesu stess hawnhekk, ikasbara bi kliemu, hemm kontradizzjoni kbira. Jekk xi ħadd pereżempju iħobb ukoll id-drawiet reliġjużi imma mbagħad jgħix ħajja ta' korruzzjoni, ta' reba, ta' erq tal-oħrajn, hemm kontradizzjoni kbira. Hemm faċċata li warajha però mhux it-tajjeb hemm imma l-ħażin. U għalhekk Ġesu jgħid huwa importanti li aħna naħdmu biex qatt ma nkasbru l-kmandamenti ta' Alla ma ngħixuhom. Sa meta tnejt hekk jiena tnejt jista' jiġri li bniedem jiżbalja, jitlob maħfra, imma li qed jgħid Ġesu hawnhekk huwa meta wieħed jażel dan bħala stil ta' ħajja.
Jiġifieri kuntent li l-ħajja tiegħu hija faċċata biss fejn tidħol prattika ta' reliġjon, imma wara hemm it-tkasbir tal-kmandamenti ta' Alla. Dawn l-affarijiet huma kollha sbieħ id-drawwiet reliġjużi u aħna għandna nirrispettaw id-drawwiet reliġjużi u nħeġġuhom. Imma basta ma jkunux biss faċċata li waraha m'hemm xejn jew inkella għar hemm it-tkasbir tal-kmandamenti ta' Alla. Nitolbu għalhekk illum il-Mulej biex jagħtina din il-grazzja l-ewwel nett ta' qalb li tkun mimlija mħabba li minnha joħroġ biss il-ġid u qalb ġeneruża. Imbagħad ukoll li aħna narfu nimxu skont il-kmandamenti tiegħu u ma jkonniex faċċata li qed turi mod u ħajja li qed turi mod ieħor quddiem Alla. Għax nafu li Alla jara l-qalb u jrid li dak li aħna nagħmlu ikun tassew jirrifletti ħajja fejn aħna nosservaw, ngħixu u nożżu il-kmandamenti tiegħu.